Fil-15 ta' Awwissu f'Malta għawdex jonqos xi ftit il-moviment kif bosta jaqtaw mir-rutina tax-xogħol sabiex igawdu din il-festa. Huma ħafna dawk illi l-ħamis filgħodu mal-attivitajiet li ppjanaw għal matul il-jum inkludew qudiesa. Numru ta' devoti għażlu li jisimgħu l-qudiesa pontifikali fil-Katedral tal-Imdina. Din bdiet tal-ħabta tad-9:09 ta' filgħodu kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Pawlu Cremona. Matula l-Arċisqof ta' Malta qal li l-festa ta' Santa Marija hija okkażjoni fejn il-poplu jagħti ġieħ lil wieħed mill-akbar misteri li hemm fil-ħajja ta' Marija, it-tluħ tagħha fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. F'omelija qasira Pawlu Cremona qal li din id-domma ta' fidi mhux biss isservi biex il-poplu jqim lill-Ommu Marija, iżda wkoll talima għal kulħadd. Dan għaliex il-bniedem huwa maħluq għall-eternità. L-Arċisqof spjega kif il-mewt tal-ġisem tal-bniedem isservi sabiex toqtol iż-żerrija tad-dnub u bekk il-bniedem jikseb l-eternità. Mill-banda l-oħra, Marija twildet mingħajr dnub tan-nisel u dejjem wettqet ir-rieda ta' Alla f'ħajjitha. Għalhekk għal Pawlu Cremona ma setax jonqos li ġisem li ma fih l-ebda ħiel ta' dnub ma jitmermirx. Tem jgħid li Marija hija l-qofol tal-imħabba, hekk kif turi l-imħabba kbira li l-Mulej għandu għall poplu tiegħu meta taħ grazzja daqstant kbira permezz tal-Om tas-sema, Marija.